Felu 300 sena minn meta l-Gran Mastru Antonio Manuel de Vilhena approva l-bini tal-Belt tal-Furjana, ġie mfassal programm ta' attivitajiet għal din is-sena, bl-ewwel waħda tkun kunċert fil-Knisja Parrokjali ta' San Publiu. Dan il-kunċert li se jsir fit-13 ta' Jannar mis-St. Paul Metropolitan Orchestra se jkun qed jara 45 element differenti ta' mużika sagra. F'konferenza tal-aħbarijiet ingħad li l-għan ewlieni ta' dan il-kunċert u li jinġabru fondi biex ikompli jiġi restawrat l-Ark Trionfali tal-Furjana li kien inħaraq f'vandaliżmu fl-2019. One News tkellem ma' Sur Mast Marka Ġus li se jkun qed imexxi dan il-kunċert fejn spjega min se jkunu l-kantanti u l-protagonisti għal dan l-ewwel kunċert uffiċjali tas-sena. Irrimarka li l-prezz ta' dħul u ta' 10 euro għal din il-kawża ġusta. Bis-sen ta' St. Paul Metropolitan Orchestra illi għal dan il-kunċert tkun magħmula minn 45 element, bis-sem ukoll tas-solisti soprani Karin Darmenja u Astrid Cacciatore, il-kontralt Mej Karwana, it-tenuri Andrej Daranji u Joseph Aquilina u il-baritoni Ivan Vella u James Aġus. Huwa kunċert ta' mużika sagra, però il-repertorju huwa wieħed illi appella għal pubbliku in ġenerali għalhekk aħna inħeġġu biex dak li jkun jattendi. L-Ark Trionfali kien intrama l-ewwel darba fl-1899 u fil-ġranet tal-festa tal-patrun tal-Furjaniżi kien jiddomina l-kantuniera ta' Triq San Tumas ma' Triq San Publiu. L-Ark kien baqa' jintrama sa' tieni gwerra dinjija u reġa' beda jintrama 20 sena ilu, sakemm f'April tal-2019 inħakem minn nirien kbar u nqeret għal kollox. Il-Gvern kien strumentali fir-restawr ta' dan l-Ark fejn fost oħrajn ta' donazzjoni ta' 50,000 euro mill-Fond tal-Kawżi Ġusti. L-Arċiprit tal-Parroċċa tal-Furjana tenna kemm dan l-Ark u wirt kulturali bi storja rikka u kemm huwa l-qalb il-Furjaniżi. Issa b'dan l-aħħar pass se jkun jista' jerġa' jibda jitgawda mill-ġdid. Għal-lokalità tal-Furjana l-Ark Trionfali huwa ġawra mhux biss għall-Furjana ma nistgħu ngħidu hekk għall-pajjiżna għaliex huwa uniku u anke sibna pjanti antiki jiġifieri immur lura għas-seklu 18 u dan għandu valur storiku wkoll. L-isfortunatament tlifni fl-2019. Għandi l-qalb li żgur ħanaslu biex mhux din is-sena sfortunatament għax ma stajniex inlestu kollox, imma is-sena ta' wara ikonna x-xort li inawguraw dan l-ark il-ġdid. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Tsoparditanti li qal li dan hu wirt storiku li għandu jiġi apprezzat kif l-istorja tiegħu tmur lura għal bosta snin.